Il-perit tal-gvern qed jagħmel evalwazzjoni bir-reqqa tal-post u l-binja fi triq il-kbira ħattart wara aċċident ta' traffiku fejn vettura baqgħet tieħla f'binja abbandunata. L-aċċident seħħ fit-2 ta' Lulju li għadda l-ħabta ta' 3:30 ta' filgħodu fejn żewġ minuri ta' 16 u 13-il sena kienu qed isuqu l-vettura li spiċċat ħabtet fil-binja. Jirriżulta li s'issa din il-biċċa ta' triq traffikuża għadha tinżamm magħluqa u l-karozza għadha ma ċċaqalqitx mill-post tal-aċċident. Fil-Fatwa News informat li kollox qed jinżamm kif kien minħabba l-fatt li l-bqija tal-binja abbandunata qed iżżomm fuq il-karozza u jekk il-karozza tiċċaqlaq hemm riskju kbir li din tispiċċa tisfronda u tista' tikkawża ħsarat lil binjiet oħrajn. L-awtoritajiet qalu wkoll li qed isir rapport dwar il-binjiet tal-madwar biex ma ssirx iżjed ħsara waqt li qed issir evalwazzjoni biex tiddaħħal struttura tal-ħadid li żżomm il-binja qabel tkun tista' tinqala l-karozza. Min informazzjoni addizzjonali li kiseb One News dwar l-aċċident, jirriżulta li ż-żewġ żgħażagħ involuti huma Maltin u għadu mhux ċar min minnhom beda jsuq il-vettura avolja 2 bla liċenzja. Dakinhar iż-żgħażagħ ġew assistiti fuq il-post minn tim mediku u anke ttieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn dak ta' 16-il sena ġie ċertifikat li sofra ġrieħi ħfief waqt li ta' 13-il sena ġarrab ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.